Is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Ban Ki-moon se jingħaqad mal-mexxejja tal-pajjiżi membri tal-Commonwealth meta f'Novembru dawn se jiltaqgħu f'pajjiżna. Din l-aħbar kienet ikkonfermata minn kelliem tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru sigħat wara li fi New York il-Prim Ministru Malti iltaqa' ma' Ban Ki-moon. Ban Ki-moon l-aktar uffiċjal qoli tan-Nazzjonijiet Magħquda se jkun qed jindirizza sessjoni dwar it-tibdil fil-klima li se tkun qed issir bħala parti minn din il-laqgħa. Fil-fatt ir-relevanza taċ-ċogħol f'pajjiżna kibret ukoll għaliex din hija l-aħħar okkażjoni fejn tant mexxejja se jiltaqgħu flimkien qabel is-summit dwar tibdil fil-klima li se jsir f'Pariġi. Meta l-ħadd Joseph Muscat iltaqa' ma' Ban Ki-moon fi New York, it-tibdil fil-klima kienet fuq nett tal-aġenda tal-laqgħa. Din se tkun it-tieni darba li l-mexxej tan-Nazzjonijiet Magħquda se jżur pajjiżna. L-ewwel darba kienet fl-2009.